Id-diffikultà li wieħed isib akkomodazzjoni li jaffordja hi waħda mill-akbar diffikultajiet li jsibu ma' wiċċhom dawk li attendu għal programm ta' riabilitazzjoni mid-droga organizzat mill-Caritas. F'diskors waqt iċ-ċerimonja ta' gradwazzjoni għal dawk li jlestu l-programm Suċċess, id-direttur tal-Caritas Leonid McKay wissar illum il-prezzijiet tal-akkomodazzjoni olew ħafna. Minnaħa l-oħra u dritt tal-kulħadd li jkollu akkomodazzjoni li jkun jista' jaffordja. Għal daqstant appella biex l-Istat jissalvagwardja dan id-dritt prinċipali ta' kull bniedem. McKay rikonoxxa li l-proċess biex wieħed jirkupra mill-vizzju ta' droga u tqil u twil, tant li l-Caritas tibqa' segwi lil dak li jkun sa madwar sentejn minn meta jkun lest tal-programm ta' riabilitazzjoni. Tantu hekk li meta wieħed ilesti programm residenzjali ma jfissirx li l-problemi ikunu spiċċaw għal kollox. Kien f'dan l-istadju li semma d-diffikultà li qed tinstab għal kiri diċenti ta' proprjetajiet. Waqt l-attività li matula gradwaw 7 irġiel u 3 nisa, id-direttur tal-Caritas refera wkoll għad-dibattitu li għaddej bħalissa fil-pajjiż għal legalizzazzjoni tal-ħaxixa b'mod rikreattiv u qal li dan is-suġġett għandu jittieħed bis-serjetà anke għax il-ħsara minna taqbessew lil vantaġġi. Fil-waqt li qal li l-Caritas taqbel maloti tal-ħaxixa medikali lil persuni li għandhom kundizzjonijiet partikolari, id-direttur tal-Caritas tenna l-pożizzjoni qawwija kontra l-ħaxixa għall-użu rikreattiv. Sa dan it-tant waqt l-attività ingħatat tislima wkoll lil Charles Micheli li għal numru ta' snin mexxa l-programm tal-Caritas bris il-ħabsin u li miet f'Marzu li għadda.